Dan huwa l-gvern tar-riformi u l huwa viċin in-nies għax jifhem ir-realtajiet tan-nies. Dan intqal mill-Prim Ministru Robert Abela waqt diskors it-tnejn filgħaxija fil-Parlament, hekk kif tiġi diskussa ir-riforma fil-liġi tal-kera għal dawk il-kirjiet ta' qabel l-1995. Il-Prim Ministru innota kif gvern immexxi minnu iħaddan il-prinċipju tal-ġustizzja soċjali. Il-prinċipju tal-ġustizzja soċjali li nebbaħna biex nagħmlu dawn ir-riformi. Ħadd ieħor il-bieraħ qalilna li r-riformi aħna nagħmluhom biex naljenaw lill-poplu. Mhux ta' bxejn qatt m'għamiltu riformi bis-serjetà. Il-Prim Ministru Robert Abela qal kif permezz ta' din il-liġi li tirressaq, il-Gvern qed jindirizza l-isfida għall-inkwilini u s-sidien tal-proprjetà billi tal-ewwel jgħinhom u lis-sidien nitihom kumpens xieraq għall-valur tal-proprjetà tagħhom. Innota kif l-istituzzjonijiet lokali u anke Ewropej fosthom il-Qorti Ewropea Drittijiet tal-Bniedem ilha 21 sena tgħid lil pajjiżna sabiex jindirizza l-problema tal-kirjiet. Saħaq kif din ir-riforma hekk kif imresqa minn Gvern Nazzjonalista ftit iżjed minn 10 snin ilu ma kienx konformi mal-Kostituzzjoni u l-Konvenzjoni Ewropea. Irrimarka li mhux l-istess jista' jingħad tar-riforma mresqa issa. Saħaq li l-problema li tefet taħt it-tapit dik li llum qiegħda fl-oppożizzjoni waslet għal pis fuq kull ċittadin Malti Bawċi li jħallas it-taxxa. Xeħtet il-problema taħt it-tapit għamlet tat dik it-taparsi soluzzjoni li ħolqot problema flok offrit rimedju u għalhekk li ġara dak li ġara mbagħad konsistentement tul is-snin u ġara mbagħad tul is-snin. Qabel l-2010 u wara l-2010. Li kull min għax hemm min ma jħallas it-taxxi tiegħu, kull min ħallas it-taxxi tiegħu f'dal-pajjiż tabba bil-pis tal-kumpens li l-qrati tagħna u l-Qorti Ewropea bdew jagħtu kontra l-Istat Malti sentenza wara sentenza, kumpens li jekk nikkalkulaw kemm tela sal-lum qed nitkellmu dwar miljuni u għexieren ta' miljuni, Sur President, li qed iħallashom kull min f'dan il-pajjiż, kull ċittadin onest li ħallas it-taxxi tiegħu. Il-Prim Ministru tenna kif din ir-riforma qed tindirizza l-weġgħat tan-nies hekk kif setejn dawk l-aktar vulnerabbli fosthom il-pensjonanti. Persuna pensjonant illum għandu kirja ta' 230 euro fis-sena. Iżda jgħix fi proprjetà li tiswa 300,000 euro. Xi jfisser? Ifisser li l-bord tal-kera jista' jtella dik il-kirja għal 6,000 euro fis-sena. Wejd li pensjonant kif se jħallas 6,000 euro fis-sena. Id-differenza bejn il-230 euro fis-sena u 6,000 euro fis-sena se nħallsuha kollha aħna lis-sit. Dak il-kobor ta' din ir-riforma, Sur President. U jekk il-kirja titla' 10,000 euro fis-sena, differenza se nħallsuha kollha aħna wkoll. Dak il-kobor ta' din ir-riforma. Dr. Abela qal li mhux se jinsa laqqas min jaħdem u jgħid f'kirja ta' qabel l-1995. Se nipproteġu wkoll, Sur President, lil min jaħdem iva, lil min jaħdem qed ngħidu ma jistax iħallas iktar minn 25% tal-inkam tiegħu, id-differenza bejn il-25% tal-inkam tiegħu sal-ammont miżjud fil-kirja hemm inħallsuha aħna wkoll. Sa massimu wkoll ta' 10,000 euro fis-sena. Il-Prim Ministru Robert Abela qal kif il-Gvern ikkonsulta ma' diversi għaqdiet u partijiet involuti li l-koll faħru ir-riforma mresqa mill-Gvern fil-waqt li l-Oppożizzjoni baqgħet iżolata fit-tmaqdir. Intant qabel id-diskors tal-Prim Ministru waqt is-seduta parlamentari tkellem ukoll il-Ministru l-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes. Il-Ministru Galdes qal kif permezz ta' din il-liġi il-Gvern qed jindirizza l-problema biex ħadd ma jispiċċa mingħajr saqaf fuq rasu. Semma kif din hija l-ikbar liġi f'dan il-qasam fl-istorja ta' pajjiżna.